Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Viktor Farrugia. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej is-Salvatur tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti urejt permezz ta' kewba it-twelid tas-Salvatur tagħna. Atina il-grazzja li naraw dejjem aħjar bil-għajnejn ta' ruħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, min hu dak li jeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu hu l-Iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġie bl-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixhed għax l-Ispirtu hu l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma u d-demm, u t-tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U min jemmen lill-Iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lil Alla ikun igiddeb lil Alla għax ma jkunx jilqa' x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna il-ħajja ta' dejjem u din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu l-Iben għandu l-ħajja, min m'għandux l-Iben ta' Alla ma għandux il-ħajja. Dan ktibtu lilkom li temmnu fl-isem tal-Iben ta' Alla biex tkunu tafu li jintom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-Mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej, sebbaħ Ġerusalem il-Mulej, sebbaħ Ġerusalem il-Mulej, faħar il-Alla tiegħek Sion u isaħħaħ l-istanek ta' bujibek u jbirek ġewwa fik il-lulidek. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej u iqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebħek u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej u ixandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-Mulej. Alleluja, alleluja. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u kien hemm raġel marit sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu mar inxteħed wiċċu fl-art qudiemu jitolbu u jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Iva, irrid, kun infejjaq. U minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu u qallu: qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda muru ruħek lill-qassis u għamel l-offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex hekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tixteret
U folol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Hija l-konklużjoni tal-Vanġelu. Imma hija wkoll l-introduzzjoni għal dan il-Vanġelu li qrajna llum. Għaliex ir-raġel imniġġes bil-lebra u fl-Iskrittura il-lebra hija simbolu ta' dnub. Dan ir-raġel bil-marda tiegħu fid-dnub tiegħu ma jaqtax qalbu minn Alla, anzi jinxteħet wiċċu fl-art quddiem Ġesu u jitolbu l-fejqan. Dan huwa ġest li aħna wkoll jekk intebħu ftit nagħmluh f'kull quddiesa. Kull quddiesa li hija laqa ma' Kristu ħaj, mas-Salvatur tagħna, ma' dak li għandu l-qawwa li jsalva kull bniedem, nippreżentaw ruħna bħala midinbin. Is-saċerdot jgħidilna ejjew ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u għal 3 darbiet aħna wkoll ngħidulu mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Imma jien dawn din it-talba kull filgħodu f'kull quddiesa kif qed nagħmilha? Nafx qed nitlob jew sempliċement nagħmilha bid-drawwa. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu biex jagħmilna dejjem aktar konxi ta' dak li nitolbu, biex it-talb tagħna ma jkunx biss talb ħireġ mill-fom, imma jkun talb ħireġ mill-fond ta' qalbna. Il-mulej jisma' t-talba tagħna. Ejjew aħna wkoll fuq l-eżempju ta' Ġesu innifsu insibu momenti fil-ġurnata ta' kuljum li fihom aħna ninġabru fit-talb. It-talb ma jsibtirx titlob u tgħid il-missier tini jekk għamel hekk u għamel hekk. It-talb ifisser tidħol fi dialogu ma' Alla. Tintebaħ bl-imħabba tiegħu. Turih int imħabbtek. Turih int ir-ringrazzjamenti tiegħek. Ħajatina l-Ispirtu Santu, Spirtu ta' talb, Spirtu ta' tifħir. Amen. Huma bil-wifqa ħalli issa nresqu it-talbiet tagħna lil dak Alla li jaf dak kollu li aħna neħtieġu. Jitolbuk missier Qaddejs għall-Knisja mqazza tiegħek biex hija tkompli tressaq il-kull bniedem għandek sabiex jirċievi il-fejqan spiritwali tiegħu. Nitolbu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Atina mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex aħna wkoll narfu insebħuk għal dak kollu li inti tagħmel magħna. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex hekk kull bniedem jiġi mħares fid-dinjità umana tiegħu u jgħix fil-paċi u s-sliem. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal ħutna il-morda fejjhom int mill-mart tagħhom u fuq kollox kun int ta' faraġ għalihom u għajnuna u sosten f'dawn il-momenti. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pino, kompli mulej jixħet il-barkit tiegħek fuq il-familji tagħna.
għamil juma wkoll li jkunu bennina ta' aktar vokazzjonijiet. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna, int li għażilt biex issir bniedem bħalna u terfana mill-miżerji tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-mistieri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax int dawwalt lill-ġnus meta wrejthom lil Kristu fil-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġlu, l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu
Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għalli xoġbok til-qana għawn qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba u fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. U Alla, inti tqarribna lejk bis-sehem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna il-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih. Bi Kristu Siedna. Jew impoġġu il-morda tagħna u dak kollha li qegħdin jaħdmu biex iwaqfu din il-pandemija taħt il-mant ta' Omna Marija u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbien, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.